Tonio Fenek li l-lum huwa responsabbli biex isalva l-Air Malta huwa l-istess Ministru li ma jridx ċuċ Malti imexxi l-linja nazzjonali tal-ajru. Huwa l-istess Ministru li taħtu l-Air Malta impjegat grupp ta' esperti barranin li qegħdin jieħdu pagi daqs 4 darbit aktar minn kemm kienu jieħdu l-Maltin li kien hemm qabilhom. Waqt il-programm inkontri fuq One, il-Ministru Tonio Fenek qal li ma jemminx li f'Malta kollox għandu jkun tal-Maltin għax qal li din hija teorija soċjalista. Tajjeb, ġifieri biex jaqdi l-faċilitajiet ta' Malta. U rridu noqogħdu attenti kemm qisu l-Malti u l-Barrani u jiena ma dik it-teorija ma nsegwix. Tajjeb, minix ġej minn teorija soċjalista li qisu kollox ikun tal-Maltin biss. L-Air Malta diġà ħabbret li ser jitneħħew 511 il-ħaddiem. Il-Ministru Tonio Fenek qal ukoll li mhuwiex kuntent li spiċċa b'din il-biċċa xogħol ta' ristrutturar f'idejh. Nixtieq ma kellix nagħmel din il-biċċa xogħol u kelli nagħmel xi biċċa xogħol ħafna iktar sabiħa. Intant f'kummenti li ta' llum l-ewwel chairman li kellha l-Air Malta, Albert Mizzi, qal li l-Gvern kien ilu jaf li l-linja nazzjonali tal-ajru sejra lura iżda qatt ma għamel xejn. Dan kien ikkonfermat mill-Prim Ministru nhar il-Ħadd meta qal li ilu minn tal-anqas 7 snin jaf bis-sitwazzjoni problematika. Xorta waħda lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali, Gonzi nnifsu kien bat ittra personalizzata biex iwiegħed li ħaddiema kollha tal-Air Malta li xogħolhom huwa garantit.